Din hija biss toma żgħira tal-kunċert Opera in the City The Three Tenors li ser isir fil-Pjazza San George il-Belt nhar is-Sibt 4 ta' Ġunju. Il-kunċert ser ikun bla ħlas għal postijiet bil-wieqfa. Dan il-kunċert annwali bis-sem ta' 3 tenuri Maltin ta' fama internazzjonali Nico Dermanin, Cliff Zammit Stevens u Alan Xiberras flimkien mal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali huwa avveniment mistenni u li din is-sena ser ikun qed isir mingħajr ir-restrizzjonijiet li konna drajna bihom għal dawn l-aħħar sentejn. L-orkestra li ser tkun taħt id-direzzjoni tal-Maestro Michael Laus ser tkun bil-mużiċisti kollha kemm huma. Waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-Biblioteka Nazzjonali, il-Maestro Laus qal li l-kunċert ser ikollu mużika varjata, kemm klassika kif ukoll aktar movimentata, li żgur ser tolqot il-gosti ta' kulħadd. Ħadna l-kummenti ta' Jason McCallef, iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għal-Belt Valletta li qed torganizza dan il-kunċert. Għanna u koll l-orkestra, kollha kemmi fil-Armonika ta' Malta li se tkun qed takkumpanja li 3 tenuri se jsir fi Pjazza San George u se ndaħlu in-nies kollha li tesa fi Pjazza San George għal dinja differenza kbira u netta minn tas-sena l-oħra. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura u minn Bonnici qal li dan il-kunċert ser jieħu lill-udjenza għal vjaġġ mużikali li ser ikompli jsaħħaħ il-kultura lokali fid-diversi forom tagħha. Fl-aħħar jiem rajna n-nies jerġgħu jgħixu mill-ġdid, jieħdu pjaċir, jattendu attivitajiet waħda wara l-oħra, suċċess wara l-ieħor fejn rajna it-talent Malti jferraħ u jimla b'tant pjaċir lill familji li attendew l-avveniment.